Iffaċċjat bil-każ ta' spjunaġġ għax Shadow Minister Tonio Fenech minn uffiċjali pubbliċi, il-Partit Nazzjonalista prova juża rapport tal-Kummissarju tad-Dejta biex jipprova jdawwar l-attenzjoni bi storja dwar tarif sensittiv. Ir-rapport tal-Kummissarju tad-Dejta jindika li fajl dwar l-Ispettur Elton Taljana, bniedem investigat brabta ma' bosta allegazzjonijiet, seta' għaddant il-Malta Today mill-eks Kummissarju Peter Paul Zammit. Għaddew biss ftit sigħat minn meta kien fit-Times of Malta li ħareġ artiklu dwar dan u Jason Azzopardi kien diġà jgħat ma' ġenb id-depo biex jagħmel konferenza tal-aħbarijiet. Iżda sapruħu f'diffikultà meta affaċċjat mill-editur tal-Gazzetta li pubblikat l-istorja u hemm qallu kif qatt ma tkellem mal-eks Kummissarju Zammit dwar is-suġġett. Għalhekk ma setax kienu li jgħaddilu l-fajl. L-ewwel nett jiena naħlef hawnhekk li jiena qatt ma ntqajt u jew saqsejt il-Peter Paul Zammit dwar il-kwistjoni. Jidher li l-Kummissarju tad-Dejta investiga l-każ imqajjem l-Avukat Joe Zammit Mempil, avukat tal-Partit Nazzjonalista, mingħajr ma semma l-verżjoni ta' Peter Paul Zammit u l-editur tal-Media Today Xavier Balzan. Biex li Peter Paul Zammit ma ġiex interrogat. Id-dritt tal-bniedem li jiddefendu li l-nifsu għasu. Intom kollu titkellmu fuq id-dritt tan-nies li jiddefendu li l-nifsu. Jiena qiegħed hawnhekk għandna sentenza, għandi dritt u għandna dritt bħala oppożizzjoni. Alla ħares hawn deċiżjoni. Ma nikkummentawx fuq deċiżjoni li ingħatat bil-miktub minn istituzzjoni. Però jien huwa sew li persuna li jippreżenta l-kart li qas jiġi intervistat, interrogat. Minnaħa tiegħi dik tkun spekulazzjoni. Fil-mistoqsijiet tiegħu Balzan fakkar lil Jason Azzopardi kif dan il-fajl huwa dwar spettur tal-Pulizija li dwaru qamu bosta mistoqsijiet u għalhekk qed ikun investigat. Staqsa li il-Partit Nazzjonalista tieqpa jiddefendih. Xinkun nafuha. Ekku, kieku l-verità dwar Elton Taljana ma konniex inkunu nafuha. Dik il-realtà nuża l-istess kliem, il-frażijiet memorabbli tiegħek. Kieku ma ħriġ l-istorja, kieku ħadd ma jaf minnu Elton Taljana, not fit for purpose. Inti tagħmel U nispiċċaw minn flok noqtlu l-messaġġier mhux il-messaġġ. Sejber, inti qed tagħmel dmirek, tippermettina nagħmlu dmirna wkoll. Elton Taljana għamiltuh Għaddis għamiltuh. Investigat, inkompli ngħid, investigat fuq każijiet serji. Investigat. Dan huwa l-punt kollu. Ġie promoss fi frar 2008 meta kienet isiru investigazzjonijiet fuqu. Konnessjonijiet tiegħu mal-kriminalità. Miskom tistu. U taf min ta' Tonio Borsa mhux ta' xi wieħed ħellu ieħor. Sejber. Qasit inkompli. Daqshekk. Fair enough. Anke l-Partit Laburista reaġixxa għall-konferenza ta' Jason Azzopardi għal kif huwa ironiku kif l-istess Partit Nazzjonalista għamel festa minn leakages seri minn telefonati mill-Operations Room tal-Pulizija u sejħulhom bħala xi kisba ġurnalistika u issa qed jitkażaw għax ġurnalist irnexxielu jikseb informazzjoni minn fajl tal-Pulizija. Veru każ ta' opportuniżmu fjak, temm jgħid il-Partit Laburista.